Komplew it-tfittxijiet fil-bidnija l-arma tan-nar li ntużat fil-qtil ta' Gian Paul Busuttil li ma' arma sissa qatt m'hemm l-ebda ħjil xtipi. L-akkużat bil-qtil ta' Gian Paul Busuttil allegatament ammetta mal-pulizija fil-post tad-delitt li kienu l-isparattiri iżda l-arma li ntużat fid-delitt tal-ħadd filgħodu għadha ma nstabitx. Sa tlieta filgħodu f'din iż-żona tal-bidnija kienet għaddejja tfittxija intensiva min naħa tal-investigaturi assistiti mill-Pulizija tal-Forensika u l-esperti tal-Korp. Għal xi raġuni l-ħabta żgħira li seħħet fil-bidnija l-ħadd bejn Mohammed Hamdan u Gian Paul Busuttil eskalat f'argument u f'ħin minnhom is-Sirjan permezz tal-mutur tat-tifel tiegħu telaq minn fejn seħħ l-inċident biex imbagħad ftit mumenti wara reġa' feċ fil-post tal-ħabta armat barma tan-nar. L-allegat qattil Mohammed Hamdan qed jiġi akkużat fost akkużi oħra li ħabba l-istess arma tad-delitt u sussegwentament spiċċa ħassar jew qeret traċċi tal-istess reat. Dan ir-raġel imwielet is-Sirja kellu wkoll reati fil-passat fosthom illi aggredixxa pulizija u l-instabħati ta' attentat taqtil fuq raġel Libjan. Intant il-każ tal-qtil ta' Busuttil ser ikompli jinstema' fil-qorti b'Hamdan jinżam arrestat u wieġeb mhux ħati tal-akkużi. It-tlieta filgħodu Net News segwa l-ħidma tal-pulizija fl-akwata ta' triq il-Konkos fil-bidnija iżda tfittxija l-arma r-riżultat fin-negattiv. Il-pulizija saħansitra ħaffru fil-ħamrija fl-għelieqi tal-madwar u wettqu anke tfittxijiet fil-ħaxix u taħt is-siġar.